It-tnejn filgħodu l-mexxej Laburista Robert Abela ħal-ġurament tal-ħatra bħala l-14 il-Prim Ministru ta' pajjiżna mingħand il-President tar-Repubblika George Vella fil-Palazz tal-President fil-Belt. Jiena Robert Abela solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħin. Preżenti għal din iċ-ċerimonja kien hemm Martu Lidja Abela flimkien mat-tifla Georgia May, il-ġenituri tiegħu il-President Emeritu George Abela u Martu Margaret, raba oħrajn kif ukoll numru ta' kandidati eletti u uffiċjali għolja tal-Partit Laburista. Fit-tmiem din iċ-ċerimonja huma ħarġu fil-galerija tal-Palazz biex isellmu lil folla ta' partitari li nġabru fi Pjazza San George. Aktar tard Robert Abela mexa minn triq ir-Repubblika lejn il-Berġa ta' Kastilja fejn daħal bħala Prim Ministru għat-tieni terminu tiegħu fit-tmexxija u wara ħareġ isellem lil folla ta' partitari Laburisti li nġabru fi Pjazza Kastilja. Matul il-jum ma naqsux ukoll iċ-ċelebrazzjonijiet fit-toroq mill-partitari Laburisti.